iċ-ċelebrant tal-Qudiesa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu s-Santu tkun ma'kom il-koll. Ħuti eżies, għaddew 40 jum mill-ferħ tal-festa tal-miliet. Illum qed niċċelebraw jum imbirek meta Ġesu ġie ppreżentat fit-Tempju mill-Verġni Marija u minn San Ġusepp. Mhux biss biex juruna li huma wkoll għadu għal-liġi ta' Mosè, iżda iżjed minn hekk biex joħroġ jiltaqa' mal-poplu tiegħu. L-Ispirtu Santu għanqal żewġ tixjuħ, Xmun u Anna, li kienu fit-Tempju u kollhom ferħana stennew lil mulej. Illum aħna wkoll inġbarna fl-Ispirtu Santu tħallna fid-dar ta' Alla u nixtiequ niltaqgħu ma' Kristu. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem bl-emil billi ħallejt dmirijieti. ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Flimkien, glorja l-Alla, floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej jiben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għax inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek loli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Nitolbu u Alla li tista' kollox, illum ibnek il-waħdini kien ippreżentat fit-Tempju, fiċ-ċokontana nitolbu l-kobor tiegħek biex aħna li ppreżentati quddiemek niġu hawnhekk b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej tal-eżerċti: Araw, jiena se nibgħat il-messaġġar tiegħi biex iħejji t-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li intom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li intom tixtiequ. Araw ġej.
Imma min se jissapporti il-jum tal-miġġija tiegħu? U minu li se jieqaf meta jidher? Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassiela u joqgħod isaffi u jnaddaf il-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jisaffihom bħad-deheb u l-fidda. U huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa u tibqa' toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari bħal fis-snin li moddija. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefaw bibin, infetħu intom bibin ta' dejjem ħalli jidħol is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Minu dan is-sultan tal-glorja? U il-mulej setan u qawwi. Il-mulej qawwi fit-taqbida. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Intrefaw bibin, infetħu intom bibin ta' dejjem ħalli jidħol is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. Minu dan is-sultan tal-glorja? U il-mulej tal-eżerċti. Danu is-sultan tal-glorja. Il-mulej u s-sultan tal-glorja. It-tiena qari mill-litra lill-Lut. Ħuti billi l-uliet għandhom l-istess demmu ġisem. Ġesu wkoll bl-istess mod sar bħalhom biex b'mewtu jeqret is-seta ta' dak li kellu l-mewt fidejh, jiġifieri x-xitan. U jeħles lil daw kollha li minħabba fil-biża tal-mewt kienu imjasrin għalhom orhom kollu. Għax ta' bilħaq mhux lill-anġli irid jgħin imma lill-uliet Abram. Għalhekk kellu jkun jixbaħ lil ħutu f'kollox biex ikun il-qassis il-kbir. Ħaninu fidil f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla u biex ipatti għal bnubiet il-poplu. Għax billi hu stess bata u kien imġarrab jaf jgħin lil dawk li huma fit-tiġrib. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr lil Alla. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wieqfa l-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Dawl biex idawwal il-ġlus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom, qarim il-Vanġelu skont San Luqa. Wara li għal-ilhom iż-żmien għall-purifikazzjoni tagħhom skont il-liġi ta' Mosè, ħadu l-Ġesu Ġerusalemm biex jippreżentawh lill-mulej. Kif hemm miktub fil-liġi tal-mulej, kull tifel li jitwilet l-ewwel jiġi ikkonsagrat lill-mulej. U kienu joffru par gamiem jew żewġ bċiċen kif ukoll jingħad fil-liġi tal-mulej. F'Ġerusalem kien hemm wieħed jismu Xmun, raġel ġust u tajjeb. Kien jistenna il-faraġ ta' Iżrael u kellu l-Ispirtu Santu fuqu. Kien l-Ispirtu Santu li nebħu li ma kienx se jara l-mewt qabel ma jara l-Messija tal-mulej. Mar mela fit-tempju imqanqal mill-Ispirtu u x'ħin il-ġenituri daħlu bit-tarbija Ġesu biex jagħmlu dak li kienet trid il-liġi u laqgħu fuq dirajh. Bierek lil Alla u qal: issa usit, tista' tħalli l-qaddej tiegħek
imur fi sliem skont kelmtek. Għaliex għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek li int ħejjejt għall-popli kollha. Dawl biex idawwa lill-ġnus u glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Missieru ommu baqgħu mistaġba b'dak li kien qed jingħad fuqu. Xmun berikom u qal lill-ommu ara, da se jġib il-waqa u l-qawmien ta' ħafna f'Iżrael. Da se jkun sinjal li jmeruh u intu koll sejf jinfidlek ruħek biex jinkixfu l-ħsibijiet moħbija fil-qlub ta' ħafna. Kien hemm ukoll waħda profitissa, Anna bint Fanuel mit-tribu ta' Aser. Kienet imdaħla ħafna fi żmien. Wara ġbubita kienet għamlet 7 snin miż-żewġa, imbagħad romlot. Sa ma kelli 84 sena ma kienet titwarrab qatt mit-tempju, lejl u nar taqdi l-mulej fis-sawm it-talb. Dak il-ħin stess waslet u bdiet trott ħajr lill-Alla u titkellem fuq dik it-tarbija ma dawk kollha li kienu jistennew il-fidwa ta' Ġerusalemm. Meta temmew kull ma kellhom jagħmlu skont il-liġi tal-mulej, reġgħu lura lejn il-Galilija fil-belt tagħhom Nazaret u t-tifel baqa' jikber, jissaħħaħ mimli bl-erf u l-grazzja tal-Alla kienet fuqu. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. M'hemm żmien, m'hemmx limiti sakemm fil-ħajja il-bniedem jiltaqa' mal-verità u l-ħajja vera. Illum Ġesu ħareġ flimkien ma' San Giuseppe u l-Madonna biex in-nies tal-bieraħ u tal-lum nista' nkun jien jindunaw li mhumiex fidlam u qatt mu tard fil-ħajja li tgħid issa wasal iż-żmien. Dik it-talba li qal Xmun u dik il-kelma li qalet Anna, kelli nara, kelli niltaqa', kelli nduq, kelli nġarrab. U x'inġarbu? Min jiltaqa' mal-imħabba, iġarrab l-imħabba. Min jiltaqa' ma' tjubija, iġarrab xi fisser tkun tajjeb. Min jiltaqa' mal-ħniena, iġarrab xi fisser tħen. Tliet huma l-protagonisti, tlieta ta' dil-ġrajja. Ġesu Marija flimkien ma' Giuseppe, Anna u dik il-mara armla ta' 84 sena. Ħammorru bil-mod. Għaddew 40 jum u il-ġenituri jippreżentaw diġà fil-kultura semitika kien isir rit ta' purifikazzjoni għal min jiċċappas bid-dem. U kienu jagħmlu din 40 jum wara il-ħlas. Imma mbagħad skont il-liġi ta' Mosè, it-tifel kien jiġi bħala l-ewwel wieħed moti lill-Alla. U din baqgħet illum fil-preżentazzjoni tat trabi u tat tfal li saret illum ukoll fis-santwarju għax ma tgħaddix ġurnata u ma jiġix weekend illi f'riġlejn il-Madonna ma nippreżentawx it-trabi. U din drawwa sa mill-antik. Anke l-Madonna stess, skont it-tradizzjoni, ġiet ppreżentata fit-tempju u dan għamluh skont il-liġi ta' Mosè, il-liġi tad-Deuteronomju tal-Levitiku. Interessanti illi Giuseppe u Marija obdew il-liġi, kienu jafu li għandhom Messija lil Ġesu, imma għadu għal-liġi u l-Vanġelu jgħidha darbtejn fil-bidu u fl-aħħar. U x'għamlu dakinhar? Offrew pargamien jew bċiċe. Jgħid eżatt. Mhux biss għadu skont il-liġi, imma
għamlu l-offerta tal-fqar, ngħidulhom l-anawim. Is-sinjuri x'kienu joffru? Il-familji sinjuri kienu joffru ħaruf. Il-fatt li San Giuseppe u l-Madonna offrew pargamien tinduna li Ġesu twilet qalb il-fqar u qalb il-foqra u għal-foqra. Imma hemm xi ħaġa oħra. Mhux biss għax kienu fqar, għax il-ħaruf li neħidnu bit-tad-dinja, il-ħaruf li fuq is-salib ma kellha tinkisirlu l-ebda qadma, fil-fatt ma kisrulux li ġilejh imma nifduh bil-lanza qed nitkellem mill-profezija. Dan il-ħaruf qiegħed f'idejn il-Madonna u San Giuseppe, il-ħaruf divin fil-persuna ta' Ġesu. Il-ħaruf li neħħidnu bit-tad-dinja. Jiġifieri għalkemm offrew pargamien jew bċieċen, il-ħaruf kien dik it-tarbija li kellha tkun id-dawl u għalhekk xmun x'inħadu f'idejh kellu l-elementi kollha. 5 kwalitajiet. Min kien xmun? Li kien f'Ġerusalemme fit-Tempju. Raġel ġust. Quddiem Alla aħna nġusti. Raġel tajjeb, jien midneb. Jistenna l-faraġ ta' Iżrael. Aħna qtajna qalbna minn Alla, ma noqogħdux niċċajtaw. Qtajna qalbna minn Alla. It-tielet, il-faraġ ta' Iżrael, ir-raba, kellu l-Ispirtu Santu fuqu. Jien mingħajr Spiritu Santu ma nistax nitlob. U jerġa' jgħid, l-Ispirtu Santu nebħu li ma kienx ħajara l-mewt qabel jiltaqa' ma' Ġesu. Mhux li kien li jien u int qabel nagħlqu għajnejna d-dinja niftħuhom għal Alla. Mhux li kien li jien u int qabel nagħlqu għajnejna għal d-dinja niftħuhom għal Alla. Għalhekk dik it-talbija sabiħa u baqgħet is-saċerdoti ngħiduha kull filgħaxija. Issa u sit, immaġinaw il-xmum dik it-tarbija. Issa u sit tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur. Ilha għandi l-kart anzjan, imma issa tista' tħalli imur. Imur fi slim skont kelmtek għax għajnejja raw is-salvazzjoni tiegħek. Dik is-salvazzjoni li int ħejjejt għall popli kollha. U f'dit tarbija għaw id-dawl biex idawwal il-ġnus għax il-glorja tal-poplu tiegħek Iżrael. Imma ma kienx hemm biss xmun. Il-Vanġelu jkompli. Ikompli li dak il-ħin xmun jgħidilha lil-mara sejf ħajinfidlek qalbek. Issa neħħuh is-sejf tad-duluri minn moħħkom wieħed jew 7, f'dal-mument inneħħuh. Is-sejf li qed jitkellem xmun hija dil-kelma ħajja li kapaċi tinfet il-qalb. Hekk jgħid San Pawl, ix-xabla tal-kelma li aħna nisimgħu, l-iskrittura li naqraw id-dar, il-kelma li tinfet il-moħħi, il-qalb, il-ħajti għax bħal xafra li taqta' minn żewġ tixfar. Araw il-kelma. U mbagħad u dan se jkun il-waqa' u l-qawmien. Ara l-kontradizzjoni. Se jkun sinjal li jmeruh. Untu kol sejf infidlek qalbek. Dak ifisser inħadnu l-Ġesu f'ħajjitna. Not plain sailing, le. Mhux kollox wartu żgħar, le. Hemm l-inżulu tlajja meta niltaqa' ma' Ġesu. Imma mhu ħajħallina qatt. Nista' nitbiet minnu, imma ma jitbiet minni qatt. L-aħħar ħaġa. Kien hemm imbagħad waħda profetissa, it-tnejn kienu bil-kart anzjan u ma qatgħux qalbhom. Interessanti. Din bħal ieħor nafu x'jisimha, Anna. U mbagħad bint nafu l-missiera, Fanuel. U mnejġejja mit-tribu ta' Aser. X'ifisser? Dan kien l-iktar tribu senjur. Għax it-tribujiet kienu 12 u daqjat in-nord. Kien hemm it-tribu ta' Aser l-iżgħar mit-12
imma l-iktar sinjur. U għalhekk il-ġid materjali, għax kellhom il-flus jew il-ġid materjali, insew l-Alla. Il-Alla nsewh, imma dil-mara le. U għalhekk qed jgħid li kienet ġejja minn qalb nies li minħabba il-benestanti, minħabba il-ġid ekonomiku jew li kienet insew l-Alla u bdew jemnu fil-but. Imbagħad kienet miżżewġa Romlot u kellha 84 sena anke dejn. Il-numru 84 il-numru 7 huwa il-milja. Imma imbagħad 12 huwa x'intamlu times jiġi li waslet is-sena illi fih niltaqa' ma' Ġesu u ma waqfitx tfaħħar l-Alla. Ara jien ta' 84 inni tant nistenna u kelli insib il-paċi f'qalbi. U mhux li kien li jien u int ma nħallux iż-żmien jgħaddi. Dawn kellhom xorti u kienu jitolbu li jaraw dik it-tarbija u aħna għandna xorti. Illi forsi meta konna żgħar ġejna ppreżentati lil Madonna ħafna minna hawnhekk. Aħna kellna xorti. Hekk illi dan id-dawl jakkompanjana fil-ħajja tagħna minkejja dlam. Aħna għandna xorti kbira. Li mhux il-bniedem ħareġ jiltaqa' ma'Alla, imma Alla ħareġ jiltaqa' ma'Anna u ma' Xmun u magħna. U grazzi għal Madonna u San Giuseppe. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Nissel mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Sant minn Marja Verġin sar bniedem. Salbuha ħalina, bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Terġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-salb tiegħu ma jkollix tmiem l-Ispiritu Santu mulej li ġej mill-missier u mill-liben, li jum meġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika, nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Ejjew nitolbu l-Ispirtu Santu. Aħna ma ġejniex minn jedna ta' pinu, ġejna mqanqlin mill-Ispirtu Qaddis. U issa nitolbuh biex jgħallimna kif għandna nitolbu u x'għandna nitolbu. Nitolbuk Missier Qaddis għal Papa Franġisku f'dal-ġublew tat-tama l-isqof tagħna Anton, ir-raja spiritwali, is-saċerdoti kollha, id-djakni, l-katekisti, s-seminaristi biex ma jiqfux ixandru dil-bxara tajba ta' dawl li rebaħ fuq id-dlam u fuq il-mewt. Nitolbu. Komplu nitolbu għal paċi, il-paċi fid-dinja, mhux biss fl-art ta' Ġesu li semmejna llum fil-Vanġelu, imma fil-familji, art twelidna u fil-qlub tagħna. Nitolbu. Ismana. Għandna ħafna nies li huma morda, mart terminali, mart spiritwali. Tolbu għal dawk li qegħdin is-Samok, il-Mater Dei, l-Isptar Ġenerali, fid-djar tal-kura, id-djar tal-anzjani, dawk li jikkurawhom, dawk li jieħdu ħsiebhom. U nixtieq nitlob għalikom li intom ħafna u mid-dar bħalissa tixtiequ li niftakru fikom. L-aktar intom li grazzja ma qlajtux, l-aktar intom li tliftu l-fiduċja fikom infuskom u forsi falla.
Nitolbu f'dan il-moment għal dawk l-ommijiet li jixtiequ wilt, dawk il-ġenituri li jixtiequ tarbija. Nitolbu hekk lill-mulej għal min tilef il xi ħadd għażiż, għal min qiegħed fl-aħħar tiegħu. U nitlob ukoll għalikom u għall-intenzjonijiet tagħkom. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pino, il-Glorjus Patriarka San Giuseppe, nippreżentawlek it-talb tagħna. Amen. Sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Mulej jintrit li jibnek il-waħdin joffrilek lilu nnifsu, ħaruf bla teba tas-sagrifiċċju għas-salvazzjoni għad-dinja, il-qadi l-offerta li l-Knisja ferħana qed tagħmillek għat-tiġdid tal-istess sagrifiċċju bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja. Battilna libnek il-waħdini biex jifdina. Rittu jsir bniedem bħalna f'kollox barra dnub u hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubidjenza tagħna. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis. Smewitu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewi. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewi. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs rad il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u roddulek ħajr, intoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu
L-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed li jenna l-nieħdu sem il-ġisem mid-dem ta' Kristu. Mulej jiftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqaf l-imħabba mal-Papa Franġisk li sqoftana Anton il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, flimkien mal-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju nirrikmandaw l-eżistana mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħarix lejn dnubietna. Ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslim, laqda li jintrit fint li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi l-xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħenna għalina. Danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf. U lej, mistoqlix titqu. Iżdejt kelma waħda. Arbina ta' xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab f'dan is-sagrament tal-imħabba. O Ġesu, jiena nħobbok u għax inħobbok nali għax offendejtek. Nixtieq nirċevik ġewwa fija, ma nistax nirċevik fit-qarbin. Nirċevik spiritwalment b'din it-qarbina ta' xewqa. O Ġesu, ejja għandi, irrid inħobbok issa, irrid inħobbok dejjem iżjed. La tippermetti qatt li jiena ninfiret minnek. Grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. If
issa fiskiet napprezzaw dal-mument sabiħ li jista' jagħmlilna ħafna ġid, iġibilna ħafna fejqan u ħafna serħan. Ġesu mhux iżjed f'idejn xmun, imma saqjat fil-qalb tagħna, ħaj u preżenti. Nitolbu għati mulej il-grazzja tijek, tem fina l-milja tal-grazzja, kif temmejt ix-xewqa ta' xmun il-ġust, u bħalma u marax il-mewt, qabel ma laqaf dirajh il-Kristu, ekku kollha għamel li aħna nimxu l-qudiem biex nilqgħu lil-mulej u nidħlu bihom fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-qudiesa ngħidu 3 Ave Marijiet, hekk niftakru fl-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minnkom, l-aktar ta' dawk li qegħdin isegwuna permezz tal-mezzi soċjali, permezz ta' UTV. Imbagħad wara minn minnkom ikun jixtieq nagħmlu talba partikolari fil-kappella fejn hemm il-kwadru devot u mirakolus tal-Madonna ta' Pinu. Kif għedtilkom illum saret il-preżentazzjoni ta' trabi u nixtieq nfakrukom li s-sibt 15 l-isqof Anton Tewma ibirek it-trabi fil-ġuf tal-ommijiet. Ħajkollhom qudiesa fl-4:30 is-sibt 15 ta' frar f'dan is-santwarju. Nitolbu koll il-Madonna kif diġà għedtilkom għal dawk il-familji li jixtiequ wilt. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, għallanna grazzja. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-maqdes ta' Pinu, il-firxet id-dija, li tixet imħabetek, o metana Marija.